ir-reazzjoni tal-Kamra tal-Kummerċ Ewropea overall, ġifieri rajna li kien hemm ċertu affarijiet li tkomplew u li huma pożittivi, pereżempju tal-Urban Conservation Area, fejn hemm hemmhekk il-persentaġġ fuq il-proprjetà li tixtara f'Urban Conservation Area li aħjar, fejn jidħlu miżuri ta' sostenibilità u anki digitalizzazzjoni, hemm anki r-rata ta' benefiċċju li se tkun oħrajn aħjar għall-intrapriżi f'Għawdex li jinvestu fuq osma ta' sostenibilità u anki ta' digitalizzazzjoni, għandek persentaġġ ogħla u għalhekk hija tajba x'hemmhekk il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex waħda mill-miri li qed jara li Għawdex ikun iktar sostenibbli u wkoll kun hemm anki rata ta' digitalizzazzjoni aħjar anki fost il-kumpaniji eżistenti li jiġu stabiliti hawnhekk. U anki dak jista' jkun mezz biex jattira anki kumpaniji f'dawn il-poq